زقور ومش فورسي سمايتو دوار البلو لايت فاونديشن فونداتيوني جديدة في بايزنا اللي مية يلوم عندي البريزيدنت تاع دين الفونداتيوني الاسبكتور خيرمن مولا. مرحبا مرحبا في اسبريسو غراسي لي دالودو ام تنسا بام مانا والورا نوغرا لك فيستا طايبة لا فوليا ما تكون في الكورة البوليتية ما يزستوش فيستا ما يزستوش ام فيستيز دالو البوبل مالتو وشي تتشلابرا يوم الريبوبليكا وخفنا يوزاو دين الفيستا باش يعملوا الشريطة الميليت خير ما ننسى ما نردو مال غراسي نتوك وين هنا باش نبداو من هذا الفونداتيوني خسبنا نقفيكم باش نرينغراسيوكم شو هاجة زاورة غراسي نفتح هي ما تعيش Grazie a voi, tanto per fiatarlo. Se ancora di nitkelmu dwar il Blue Light Foundation, il kif qed innejdu żgur li smajtu biha, proset, eh? Grazie ħafna, din se nżommu hawnhekk fl-studios tagħna, Simon Schembri, Blue Light Foundation 2018. Hermen, grazie ħafna minn qalbi, se nżommu hawnhekk aħna tajjeb. Hermen, kif ġiet l-idea ta' din il-fondazzjoni? Il-fatt il-li evolvi daqsek malajr, ħafna nis fil-fatt saqsewni għallu li ma diġġi tgur kienet moħħok qabel. Fil-verità ma kienieċ. Fil-verità għallu li kekkax tant ħriġtu b'saħħitna. Tant evolvit, isqed evolvi malajr, però ħriġna b'saħħitna mhux għax jien jew għax dak jew għax lior, ħriġna b'saħħitna għax qegħdin nimlew vojt illi ma kien mellih ħadd qabel. Fondazzjoni bħal din fil-pajjiż għal ħafna fondazzjonijiet, għal ħafna fondazzjonijiet pereżempju diversi fuq suġġett wieħed. Fuq dan is-suġġett ma kienx hawn waħda, però l-ħsieb ma kienx qiegħed hemm. Li ġara kien illi wara l-każ ta' Simon Schembri f'Mejju ta' dis-sena, aħna konna l-ħbieb tiegħu konna bdejna ngħinu lilu lill-familja tiegħu b'kull mezz possibbli, jiġifieri kollu li tista' timmaġina konna qegħdin nagħmluh. U mbagħad wara ġbarna anke xi flus, konna minn appell niftakar mal-poplu biex niġbru xi flus għax konna nafu li ħajkollu spejjeż mediċi kbar. Imma wara kien hemm il-Prim Ministru u l-Istat illi ħadu stand u finanzjaw l-ispejjeż mediċi tiegħu u għadna dawn il-flus irridu naraw x'ħanamlu bihom. Kien hemm diskussjoni. Għax kienu laħqu daħlu xi flus minn il-poplu. Kienu laħqu daħlu xi flus u għadna sma dawna issa jew ħantuhom li donazzjoni lil xi għaqda oħra jew fondazzjoni oħra jew inkella nagħmlu waħda aħna. Kien hemm dik l-option u ddeċidejna li nagħmlu fondazzjoni fil-fatt l-iktar minħabba dawn il-flus. Biex anka dak li jkun aħna nuru l-innies li ma kienx hemm l-ebda abbuż bihom dawn il-flus, għax fondazzjoni hija xi ħaġa strutturata legalment u ma jkunx hemm affarijiet u lob magħha. Biss wara x'imdejna nevolvu, x'imdejna nagħmluha din il-ħaġa, minn l-aspett finanzjarju ġie sekondarju. Fil-fatt kun ġej għalija kont se ngħidlek jekk inħallu l-aspett finanzjarju ġemp. Ekku. Illi issa jem kunu onesti ħbieb, l-ebda fondazzjoni li teżisti jew Malta ma tagħmel dan għall-flus. Anzi, hemm ħafna drabi kunu ħafna ħinijiet twal illi kieku kellu tikkalkulahom fi flus mhux biss il-Blue Light Foundation, ta' ġifieri għall-fondazzjoni tkollha f'pajjiżna. Mela hija li ħannu naqra aspett finanzjarju fil-ġemp. X'ixtaqtu jitwaslu permess ta' Blue Light Foundation. Ara, li ħajkun qed jiġri huwa li qiegħed jiġri huwa dan. U nixtieq ukoll norbot ma' dak li qiegħed tinti illi għax jien ma konx nimmaġin, qatt ma involvejt ruħi kont fil-volontarjat qabel issa spiċċajt merġu fih, letteralment. U l-ħin huwa impressjonanti li kollok tinvesti fih. Impressjonanti. Però soddisfazzjoni hija kbira mbagħad. Għax int qed tagħmel xi ħaġa minn qalbek. Meta tagħmel xi ħaġa u ma tippretendix dik xi ħaġa lura minnha, hija xi ħaġa imprezzabbli. Il-ħeġġeġ in-nies jiġifieri biex jagħmluha, jiena kont naqgħa xettiku fuq, aħna nkun nesmiha, llum il-ġurnata ħadd ir-risposta. Anyway, li kont qed ngħid, aħna għandna diversi obiettivi. Fil-fatt l-obiettiv finanzjarju li ħanitfaħ fil-ġemp, rightfully so. Ma baqax bil-dik il-preċedenza, l-ewwel wieħed ħajkun li persuni li jweġġgħu bħal maġralu Simon u hemm ħames dipartimenti sissa li għanna li ħan ikkejterjaw għalihom għandek il-korp tal-pulizija, l-uffiċjali tal-forzi armati, il-soldati, għandek il-protezzjoni ċivili, il-firefighters, ġifieri, il-dipartiment tagħhom, għandek dawk li jaħdmu bl-ambulanzi u l-uffiċjali tal-ħabs. Mela daw il-ħames dipartimenti huma il-first responders tal-pajjiż. Mela daw il-first responders. Fil-fatt id-direzzjoni daħlu anke fil-website tajjeb sa Blue Light Foundation. Mela għal aktar informazzjoni hemm l-indirizz ukoll tal-website fuq l-iskri. Mela dawn huma
jisam il-ħames sferat tal-ħames. Il-ħames, il-ħames waqsma ta' ħaddiema li ħankunu qegħdin ngħinu aħna. Issa kif ħankunu qegħdin ngħinu hawn? Li fihom hemm numru kbir. Hemm numru kbir ta' nies, hemm numru kbir ta' nies u jirriskjaw ħajjithom kuljum. Daw in-nies biex isalvaw il-ħadd ieħor. U aħna għalhekk xtaqna noħolquha din il-ħaġa. Fil-każ ta' Simon stess kien hemm nies li jaħdmu fil-Civil Protection Department, fl-ambulanzi li salvawlu ħajtu. Ġifieri għalhekk ħriġniha mill-pulizija din il-ħaġa u frixniha fuq dawn il-ħames dipartimenti anke biex nirringrazzjawhom ta' dak li għamlu ma' Simon in the first place. Minn fejn twieldet u li għamlu mal-poplu in ġenerali. Jiena tinħoss issa bħala ċittadin illi grazzi għal din il-fondazzjoni inti mitqajmu aktar għarfien. Biex ma nieħdux lil dawn il-persuni, biex ma nieħdux dan ix-xogħol for granted. U qed qajmu aktar għarfien biex ikun hemm rispett lejn l-uniformi ngħidilha. Nifhem nafx hekk hux qed nifhem tajjeb jiena bħala ċittadin. U fil-fatt għandkom filmat illi ser inkun għadin narawh. Jista' jkun qed diġà rajtu fuq YouTube, rajtu anke fuq is-siti soċjali bħal Facebook. Anzi, jiena ngħidilkom li jekk rajtuh għamlu xejer tiegħu. U l-idea wara dan il-filmat hija illi hemm familja wara dik l-uniformi, ġifieri meta pulizija, meta soldat, mar qed jagħti servizz fil-għaxija, fil-għodu, f'xi ħin fil-ġurnata mar lura d-dar u hemm familja li ħafna minnkom għandkom it-tfal tagħkom jistennawhom. U naraw naqra dan il-filmat imbagħad inkom nitkellmu. Simon's Company Blue Light Foundation is a non-profit organization honoring our first responders, protectors, and their families. We accomplish this by providing moral and, where necessary, financial support to emergency responders and employees in disciplined forces who suffer a physical injury in the line of duty. Nsellem hemmhekk il-familja ta' Simon Scambri u
kif għalina spettur ħer minn mula minn għannek jisa ħarġet din l-idea ta' din il-fondazzjoni illi nittama li dak il-xogħol li din jagħmlu b'mod volontarju kif tkellimtna ħer minn jasal biex nirrispettaw aktar l-uniformi, nirrispettaw aktar il-persuna illi qed hemmhekk biex jagħti servizz lill-poplu Malti Roċi. Ix-xogħol tagħkom mhux bħal kwalunkwe xogħol ieħor, hemm l-edukazzjoni, hemm id-dedikazzjoni, hemm il-ħinijiet, imma din tagħtu servizz. Jiena marrit innaqqas xejn minn xogħlijiet oħra ġifieri għax pereżempju jien naf insemmu teachers pereżempju għax xogħol ta' vokazzjoni kbira. Ġifieri, però dawn għandhom dik ix-xi ħaġa. U jiena naf għax esperjenza jgħid, għad minn esperjenza ħasallhom il-ġurnata. Jiena qiegħed stazzjonat ir-Rapid Intervention Unit u ġieli noħra spettur hemmhekk fiera, ma ġieli noħraġ fuq xi biċċa xogħol perikoluża magħhom. Nieħu pjaċir ta' jiena għax titwalina adrenalina x'aħna hekk. U għandhom dik ix-xi ħaġa li inti qed tirriskja ħajtek. Hemm xogħlijiet oħra tirriskja ħajtek ukoll, pereżempju fil-kostruzzjoni jirriskjaw ħajjithom il-ħin kollu. Imma dawk qed jirriskjaw ħajjithom biex jisalvaw dik taħt ieħor. U dik hija xi ħaġa nobli iktar minn hekk fl-opinjoni tagħna ma tistax tkun. Ġifieri fejn tixtieq illi timraħ din il-formazzjoni. Ġifieri il-Commonwealth fejn ftit xhur. 18 October. Għalhekk hemm, ġifieri ftit ġimgħat. Aħna wejn għandna strateġija ta' sena u strateġija ta' ħames snin qegħdin infasluha. Fl-ewwel sena li nixtiequ li jkollna dik l-istruttura illi kunu nistgħu nirrispondu bil-nistana stess, bil-volontiera, nir-respondu fl-inqas ħin possibli biex nejnu lil dawn in-nies. Ovvjament, ma nistax ngħidlek li llum qegħdin f'dik il-pożizzjoni, però fi żmien sena. Eżatt, fi żmien sena nistgħu nitrenjaw in-nies lil dawn il-volontiera, intu hemm first, ġifieri first responder courses fejn jitlu psikoloġija, fejn tidħol first aid, medical first aid, nitrenjawhom lil dawn in-nies, hemm fondazzjonijiet oħra li sejjnuna f'dan ir-rigward, ġifieri. U ikunu nis li jirrispondu biex nagħtu għajnuna psikoloġika u morali illi hija l-ewwel obiettiv prinċipali illi ħankunu qed nikkejtirjaw għal aħna biex psikoloġikament u moralment ngħinu li dawn il-persuni għax jgħaddu minn trauma meta jweġġgħu fuq il-post tax-xogħol, trauma kbira huma u l-familjari tagħhom diretta speċjalment. Ġifieri ħankunu qegħdin nirrispondu mill-ewwel, nagħmlu awareness anke fuq is-social media, tiskanta. Bniedem meta tieħi solidarjetà fuq is-social media jew fuq il-medja, tqawwilu qalbu. Tiskanta kien tqawwilu qalbu, jiġu jkellmuk jgħidulek grazzi tal-li hemm xi ħadd għalina, mhux għax m'għandux min jismagħhom ta', imma jkun hemm dik in-naqra extra. Jiena m'għandix dubju illi d-dipartimenti per se jagħmlu xogħol kbir, imma ħafna drabi forsi jkunu xi naqra jew mitlu fin baxi jkunu biżi ħafna fuq ix-xogħol tagħhom normali u jista' jkun illi nkunu qed nimlew dak in-naqra vojt aħna wkoll. Fil-fatt aħna dħalna mal-ewwel fuq il-Facebook tal-Blue Light Foundation li nħeġġiskom tidħlu hemmhekk u tagħmlu like. Tajjeb, ħalli ovvjament tkunu parti minn din il-familja, minn din il-paġna. Però importanti wkoll illi il-pubbliku ġenerali ikun konxju ta' din il-fondazzjoni tal-ġit li qed tagħmel fis-soċjetà ngħidilha jiena. Il-pubbliku importanti ħafna minħabba l-objettiv li għadek kif semmejt tajjeb inti li qiegħed miġbur kollu f'dak il-filmat u nixtieq nirringrazzja minn hawnhekk il-persuni li kienu wara dak il-filmat speċjalment il-Ġew Fava. Li persuna li ħadmet fittu l-fil-medja u l-lum edha fil-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili li kienet magħna fil-fondazzjoni u Kert Kawki, l-editur ta' dak il-filmat, fost ħafna nies oħra li għenuna, ma xtaqt nirringrazzju għax verament kien filmat tal-ġen. Iktar mill-li ħalejt minna, għatmej biex tgħid proset, imma iktar mill-proset jiena ngħid li dak il-filmat għandu jżomna alert. Ekku, ekku. Fuq il-ħajja ta' kuljum ta' dawn in-nies li jagħtu servizz. Ekku. Kif qed tal qabel il-kol għandkom familja, il-kol għandkom nies, il-qrib tagħkom, li nħeġġiskom biex tiġu konxji li wara dik l-uniformi hemm mumant. U nixtieq nikkonkludi messaġġ li huwa rispett. Aħna ħankunu qegħdin nippromuvu hashtag rispett bil-Malti imma. Dik il-kelma ħankunu qegħdin nibbustjawha bħala l-slogan tal-fondazzjoni tagħna. Nawguralkom Herman. Grazzi ħafna. Anke speċjalment f'dawn iż-żminijiet fil-waqt li tajjeb li neħdu pjaċir, tajjeb li ngawdu, nidħlu fl-ispirtu ta' dawn iż-żminijiet ta' festi, però ftakar li hemm in-nies li qed iżommu l-ordni wkoll fil-pajjiż. Nawguralkom. Grazzi. Grazzi lilek. L-Ispettur Herman Mula li wkoll kien hawnhekk fil-pożizzjoni tiegħu bħala President tal-Blue Light Foundation.